Fl-Isptar Mater Dei hemm 530 xift għal 3800 ħaddiem. L-impjegati jitlu u joħorġu x'kien iridu mingħajr sistema li timmarka meta daħlu għax-xogħol u x'kien ħarġu. Dan żvelaħ John Dalli, il-konsulent tal-Gvern għall-Isptar Mater Dei meta l-ħamis filgħaxija ħasem fil-programm Disset fuq Television Malta, fejn is-Sibt se jkun qed jiġi ppubblikat ir-rapport sħiħ li huwa ħejja. M'hemm ebda kontroll assolut ta' min ħiereġ u min dieħel ġol isptar. M'hemm l-ebda timekeeping structures, m'hemm l-ebda meta 3200 jruħ trid u 900 ruħ, trid ikollok an electronic capture tal-ħinijiet meta deħlin u meta ħirġin. John Dalli saħaq li hemm nuqqas ta' kontabilità għal 190 miljun euro li qed jintefqu fis-sena. In-nuqqas ta' kontabilità dwar fejn huma sejrin il-fondi u kif qed jintefqu jinsab f'kull settur. U qal li instabu diskrepanzi kbar dwar dak li hemm miktub fl-inventarju u dak li hemm fl-irċevuti ta' flus li jkunu tħallsu. Aħna li għandna hija mill-kodba, mill-informazzjoni li qed ikollhom l-esperti tal-finanzi li qed jħarsu lejn dawn l-affarijiet, hemm diskrepanza bejn x'hemm miktub fil-kodba u x'hemm miktub li tħallas. Huwa qal li waħda mill-problemi li hemm f'Mater Dei hija l-ftehim kollettiv li kien iffirmat ftit qabel l-elezzjoni. John Dalli sostna li f'dan il-qasam kien hemm intħil politiku u qal li dan mhuwiex aċċettabbli. Jiena kien hemm intħil kbir, anke fi żmieni kien hemm intħil kbir politiku u naf li anke ministri qabli kellhom intħil bil-potant li kienu jgerglu anke f'collective agreements ma kinux jiġu involuti. Għalhekk ippropona li l-isptar ikun indipendenti mill-politika. Qal li responsabilità dwar in-nuqqas fl-isptar għandha tintrefa' minn min ħalla dan jiġri. Responsabilità għandhom iġorruha dawk kollha illi fl-opinjoni tiegħi tħallew din l-affari tikber. Jiena amministrazzjoni politiċi ma politiċi wkoll. John Dalli semma wkoll rapport li sar mill-gvern preċedenti li sewa 1,300,000 euro li iżda tħalla fuq l-iskaffa. Rapport sewa mal-1,300,000 dar rapport li għamlu Johns Hopkins. U sfortunatament jidher illi da baqa' fuq l-iskaffa. Johns Hopkins report l-iktar f'daw l-affarijiet importanti fejn jidħlu the clinical aspects ta' tmexxija tal-isptar baqa' a dead letter. Meta kien mistoqsi dwar dak li qal fuq il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, John Dalli fakkar li huwa qed jaħdem bla kuntratt għaliex ix-xogħol qiegħed jagħmlu b'mod volontarju.